Żewġ uffiċjali tal-infurzar ta' trasport Malta wieġbu li mhux ħatja għall-akkużi li ħebbew għar-raġel nhar is-26 ta' Ottubru li għadda. Ivan Kassar ta' 42 sena u René Antonelli ta' 38 sena kienu identifikati wara li ttella filmat fuq il-medja soċjali li juri l-allegat abbuż. Min-naħa tiegħu l-allegat vittma ta' nazzjonalità Indjana se jitressa l-qorti fuq l-akkużi ta' sewqan perikolus u li naqas milli jobdi l-ordnijiet li tawh iż-żewġ uffiċjali. Fil-qorti xedt ukoll ir-raġel li ġibed il-filmat u qal li l-allegat vittma ma reżistix waqt li ra żewġ uffiċjali li ħasibhom pulizija iħebbu għalih. Fuq il-pedana tax-xhieda l-allegat vittma Anup George Thomas qal li meta ġie mwaqqaf mill-uffiċjali u ħareġ mill-karozza b'diraħ mollija.